eżempju li jaħdmu f'uffiċċju jgħidulek nagħmel ġurnata bil-qiegħda, 8 hours bil-qiegħda. Tajjeb li jifruħu 3 sigħat jew le f'dak il. Jagħmlu li jixtieq qalbhom, basta l-importanti isek għandek il-kont. Mela at the end of the day jekk it-target tiegħi huwa li naħraq il-weight, li naħraq mix-xaħam tiegħi. Jiena qed nikol iktar jew qed naħraq. Jekk jiena qed nikol aktar milli naħraq qed inżid. Jiġri jiena rrid nonqos imma naħdem f'uffiċċju. Tajjeb li nikol xorta 3 sigħat imma eżempju wara x-xogħol li mur naħarqu. U x'hekk biex qabel ix-xogħol jew inkella tista' tgħid isma' flok ma nikol kull 3 sigħat kif jagħmlu ħafna jiena nsegwiha jiena stess insegwu pattern ta' intermittent fasting ngħidulu. Aħred. Illi jiena personali nsibni l-aktar effettiv. Illi nibda nikol mis-sieta wara nofsinhar. Ġifieri għandek filgħodu minn mindu qomt. Eżatt. Sa filgħodu xejn. U ħansemmi eżerċizzju imma. Proset, mela, dak ħansemmi għalfejjejni. Jiena personali u ħafna bħali. Meta aħna niklu iktar nkunu qisna lethargic il-kelma bl-Ingliż, iktar slow. Għax il-ġisem ikun anke qiegħed jiffoka fuq li juża jimmetabolizza tajjeb jiddiġisti l-ikel tiegħu. Waqt li jekk pereżempju jiena filgħodu rid intella x-xogħol l-uffiċċju, grazzi għal kafe anke bħalma ġabidna l-ħabib tagħna hemmhekk. Tajnu. Grazzi għal fatt ukoll illi żidna aktar fl-ilma. Dawn huma kollha likwidi illi qed jagħtuna aktar enerġija. L-ilma ma fihx enerġija as such, ma fihx kaloriji, imma il-fatt li aħna nkunu hydrated, ġifieri għandna biżejjed ilma f'ġisimna, ħanaħdmu aħjar, ħanidru aħjar, dak suġġett ieħor imma huwa tajjeb ħafna l-ġilda. Bħal pjanti ilma silsana rridu nsaqquhom, mela kemm importanti li naraw li qed nixrabu biżejjed ilma, u l-kafe jekk jeżisti fat burner in inverted commas, ġifieri jekk jeżisti likwidu illi anka qed jgħin biex jollu l-metabolizmu huwa il-kafeina. U dan, bħalma qed ngħidu fuq kollox, dejjem nieħdu parir ta' tabib, għax forsi min jieħu l-kafe jiġi iktar anxious. Jew taqdu roda. Palpitations, ansjetà. Però hemm ħafna minna bħali illi aħna dak jistimulana anka il-brain function ngħidu.